Zazuħi li ġi arrestat wara ġirja bil-karotzi mal pulizija nar etnejn kien fuq libertà provizorja dwar allegat trafikar ta' droga u attivitajiet sessuali ma' minuri. Josef Zamir ta' 29 sena minn ħazzabbar tressa il orti tlieta akkużat fost l-oħrajn illi irrezista l-arrest u illi kien violenti mal pulizija Kien akkużat ukoll li għamil ħsara fuq proprjetà li staq b'mod perikolus u li mobdiex il-kondizjonijiet tal-ħelsin mill-arrest ta', mill ta sena ilu. L-ispettur Markant mill-Squadra ta' Kontra Droga għalli li l-Pulizija kella informazzjoni illi zammit kien involut fit traffikar ta' droga. Il-Pulizija qabduh it tnejn wara ġirja bil-karozzi. Minn tfittxija separata li saret, missier zammit prova jahrab b'ammont konsiderevoli ta' flus kontanti qabel ġi arrestat l spettur merċiqa għal li għaddejin xie investigazzjonijiet dwar allegat ħasil tal-flus. Il-qorti set id dwar il-ħelsin mill-arrest f'digrit aktar il-qoddim. Zazuħ ta' 22 sena li ġi arrestat wara l-inqabad b-224 pakket droga sintetika għal fil-qorti illi droga kienet għall-użu personali u esklusif tijaw. It-tlieta Nathan Healy ċaħat l-akkużi meġjuba kontriħ u baqa arrestat fil qorti instamaw kol kif il-mod kif instabet id-droga sintetika turi li din ma kienitxa liħbis u kienem bizzeja tal-madwar 200 persuna intqalu kolli li li kien diġaġi arrestat bosta drabi oħra u dejjem inħeles mill-arrest minħabba illi droga li kien inqabad bija ma kienieċ skedata fil-liġi. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat l-ħelsim mill-arrest għabbażi tal-fat li ħili li inqabad bitlet mobiles u kien osservat kem il-darba juża karozza tal-kiri anka jekk ma kellux tħul finanzjarju. Il-qorti ċaħdet it-talba għal-ħelsin mill-arrest. ta' 38 sena minn tas ma baqa arrestat wara li jammetta li seraq ħafna oġġetti minn Antommu, wara li mit biex isosni il-vizzju ta' droga. Ismu mhux qed xandar fuq ordni tal-qorti biex tkun protetta ommu. fil orti instema l raġel li huwa wkoll riċedif raq mutur u karozza ta' missiru li kien għadu kif miet, sera wkoll żewġ settijiet ta' televiżjoni u klibżar. klib u Jidher ukoll li kienet om l-akkużat li għamlet rapport l pulizija u jammetti l-akkużi miġjuba kontriħ l-akkużat għan li kien ibati minn dipressjoni u tal-abskuza. Is-sentenza mistennija tingħata il-ġimgħaddieħla.